Sar studju li analizza l-impatt ta' żewġ kampanji li ffokaw fuq ġenituri ta' tfal żgħar u oħrajn ta' adolescenti. Dawn il-kampanji kellhom lan li jsaħħu l-ħin ta' kwalità bejn il-ġenituri u wliedhom, jipprovdu gwida u sapport prattiku u joffru mezzi edukattivi li jgħinu biex tinbena komunikazzjoni miftuħa, onesta u komda bejn iż-żewġ naħat. Ir-riżultati juru li t-televiżjoni u l-midja soċjali kienu l-iktar mezzi ta' komunikazzjoni effettivi biex il-messaġġi tal-kampanji jaslu għand il-pubbliku. Ħareġ ukoll li l-kampanji ta' dan it-tip għandhom ikunu mifruxa fuq perjodi itwal u jindirizzaw b'mod aktar dirett sitwazzjonijiet reali li l-ġenituri jiltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. Dan l-approċċ jista' jsaħħaħ aktar l-effett tagħhom u jinkoraġġixxi lil ġenituri jfittxu l-għajnuna meta jkollhom bżonna. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon stqar li r-riċerka tenfasizza l-importanza tal-investiment tal-Gvern fit-trobbija pożittiva bħala miżura soċjali essenzjali. Aħna bħala positive parenting, bħala komitat, ovvjament isiru l-kampanji regolari. Imma bad huwa importanti li tkun taf x'inhu jdu r-riżultat ta' dawk il-kampanji u dal-istudju huwa preċiżament immirat biex naraw x'impatt ħallejna bil-kampanji fuq dik li hija trobbija pożittiva. Sodisfazzjon kbir li l-istudju li għamilna saħansitra ġie ppubblikat ukoll f'rivista internazzjonali. Fost ir-rakkomandazzjonijiet ewlenin hemm l-impenn li jkomplu jiġu żviluppati kampanji bbażati fuq riċerka u evidenza. Kif ukoll l-ħtieġa li jintlaħqu aktar familji, b'mod partikolari dawk l-aktar vulnerabbli. Spjegat aktar dwar dan waħda mir-riċerkaturi, il-Professur Angela Abela, kumment ma' One News. Kienet xi ħaġa jridu iktar eżempji reali, għamlu wkoll suġġerimenti li jridu jisimgħu iktar fuq rispett il-ġenituri, fuq it-teknoloġija u l-impatt fuq it-tfal xi ħaġa li aħna ovvjament qed nifollowjaw u wkoll li joġobna ħafna aħna li din il-parteċipazzjoni tal-ġenituri u kif aħna nistgħu nempowerjawhom biex jagħmlu dan ix-xogħol siewi 24 sija kuljum. L-istudju jisħaq fuq il-valur tal-midja tradizzjonali u diġitali biex tintlaħaq udjenza usa, kif ukoll fuq l-importanza li fil-futur isiru studji fit-tul biex jitkejjel l-impatt ta' dawn l-inizjattivi fuq medda ta' snin.